Grazie ħafna Frank, u hekk fil-fatt ħankunu qegħdin nifukaw kif qal Frank din l-ewwel parti fuq rapport illi ħareġ lejn tmiem il-ġimgħa l-oħra dwar il-mod kif inkunu milquha u anke dwar kif jaħsbuha ċittadini imma dwar id-dinja b'mod internazzjonali dan ir-rapport sar mill-Amnesty International dwar ir-refuġjati. Magħna fl-istudio għandna lil Mark Mikallef illi huwa d-direttur tal-Migrant Report kif ukoll għandna lil Adriano Spiteri u ħankunu għedin ovvjament niddiskutu dan is-suġġett. L-ewwel net, dan huwa Refugee Index jgħidulu u fih kien hemm 80% ta' dawk li wieġbu għal Global Survey, għal dan is-survey li fih ħadu sem 27,000 persuna. 80% ta' dawn qalu illi jaħsbu illi pajjiżhom għandhom jilqgħu refuġjati. L-ewwel fuq net f'dan is-survey kien hemm iċ-Ċina li l-aktar li respondew fil-pożittiv u għandna wkoll il-mistoqsijiet li saqsew fost oħrajn saqsewhom jekk personalment taċċettawx illi persuni li jkunu qegħdin jaħarbu minn pajjiżi fejn huma ħajjithom ikunu friskju jekk taċċettawx f'pajjiżek u fost oħrajn iċ-Ċina wieġbet iva li għandhom jintlaqgħu dawn il-persuni b'94%. Imbagħad it-tieni mistoqsija kienet in-nies għandhom ikollhom il-possibilità li jfittxu refuġju f'pajjiżi oħra u hemmhekk ukoll iċ-Ċina qalet nikwa ta' Ċina għaliex kienet l-ogħla pajjiż li rrankjat f'dan is-survey qalet 70%. U mbagħad jekk pajjiżkom għandu x'jagħmel aktar biex jgħin lil dawn in-nies u hawnhekk ukoll il-risposta kienet fil-pożittiv risposta ta' 86%. Mela, Mark, fuq dan tajna ovvjament ħarsa lejn iċ-Ċina li x'kif qatt rrenkjat bħala l-ewwel post. X'in rajt dawn ir-riżultati hemm diversi pajjiżi li ħadu sehem f'din is-survey, Malta le. 27 pajjiż. X'kienet ir-reazzjoni tiegħek? Sorpriża, jiġifieri naħseb jekk irid inkun onest ma kontx qed nistenna għalkemm għalija kienet sorpriża pjaċevoli. Ma kontx qed nistenna dak it-tip ta' riżultati. Kont qed nistenna riżultati forsi daqsxejn iktar negattivi għalkemm ta' min wieħed jgħid ukoll li s-survey ma kienx euroċentriku, ġifieri ma jiffukax biss fuq l-Ewropa, alla volja jmur f'territorju bħal mumma l-Awstralja fejn id-dibattitu fuq l-immigrazzjoni huwa wieħed qalil ukoll. Ilna nafu illi fl-Awstralja il-gvern ma tantx il-gvern preżenti Awstraljan illi għandu policy pjuttost hardline fuq l-immigrazzjoni u anke dak preċedenti ma jirriflettix l-opinjoni pubblika b'mod ġenerali. Però naħseb sorpriża, wieħed irid janalizza wkoll minn fejn ġejja dis-sorpriża, naħseb hemm ħafna x'wieħed janalizza eżjed f'dan is-survey. Ħanħodu l-ewwel reazzjoni wkoll ta' Adriano, mbagħad forsi nistgħu nidħlu aktar fid-dettall. Adriano, int minn ħatijak? Jiena minn ħatijej hawnhekk ġejt nitkellem bħala ċittadin u naturalment nitkellem għalija u nitkellem għan-nom ta' pajjiżi. Minniex imħallas minn xi aġenzija oħra u allura nista' nitkellem liberament fuq dan ir-rapport. Rapport li naħseb bħal rapporti oħra huwa attakk fuq l-intelligenza tal-individwu. Ir-rapport li bat li inti by email, il-Migrant Report, li huwa da, l-editur eżekuttiv tiegħu huwa Mark. Imma huwa detto del detto huwa dan ir-rapport li huwa propja. Semmejna Ċina. Hemm 1.38 biljun ruħ iċ-Ċina. Is-survey qabad sempil ta' 1055. Kemm hu reali da? Kemm hu reali da s-survey? Iċ-Ċina fejn f'ħafna postijiet daw anqas bisraw Afrikan jew Sirjan. U daw qed jgħidu fil-maġġoranza tagħhom iva nilqgħuhom f'pajjiżna. Postijiet bħal l-Indja ikollok perċentwal eżempju għoli ħafna illi jgħidlek iva nilqgħuhom. Postijiet oħra bħal Ġermanja illi ġiralhom dik it-traġedja kollha fl-ewwel tas-sena. Fil-waqt li pajjiżi oħrajn pereżempju bħall-Ungerija, illi probabbli bħal Mark jgħidulhom razzisti, ma kellhomx dan. Iżda kienu qed jiċċelebraw bil-briju fl-ewwel tas-sena. Jiġifieri meta tibda tara dal-affarijiet minn Amnesty International illi hija kważi kważi non-entity li tirċievi 61 miljun sterlina fis-sena sabiex topera u tippromovi d-drittijiet tal-bniedem ma tistenniex rapporti illi jkunu bażati fuq il-verità.
Non è niente difficile per ricevere 7 milioni di euro per sana, per opera. O ecco, per ricevere una idea di una resia, ma neanche per fare. Track record ta' Amnesty International jiddefendu għall-Amnesty. Law għanet naħseb li talaq bġiex assumptions partikolari. Meta qed tirreferi għaċ-Ċina, per eżempju, u tajt għax daw qatt maraw Afrikan u qatt maraw Sirjan, il-mistoqsija ma kienx dik. Mistoqsija kienet jekk xi ħadd qiegħed jitlaq minn post fejn hemm gwerra jew għandu persekuzzjoni. Pajjiż għandu jtieħ ażil iva jew le. U hemmhekk hemmhekk biex ikollna diskussjoni onesta. Hemmhekk probabbilment jista' jkun li ġo dik il-ħaġa hemm imbagħad x'titt analizza għal fejn is-sorpriża tiegħi pereżempju għax meta wieħed imbagħad jibda jħares lejn il-fatti. Kieku l-mistoqsija tpoġġi b'mod differenti, hemm ċans tajjeb li s-servej kien jagħti riżultati differenti. Ġifieri kieku lill-Ġermaniżi pereżempju saqsewhom pajjiżek jekk għandu jħu iktar refuġjati Sirjani, hemm ċans li r-riżultati kienu jkunu differenti. U wieħed meta jħares lej servej bħal dan, irid iħares lejh f'dan is-sens dwar is-sampling pereżempju. Le, l-għanet il-servi għamlu mux Amnesty International, importanti ħafna. Il-servi għamlu tu GlobeScan, li għanda reputazzjoni li tagħmel daw it-tip ta' servi, u definit li mussetar me reputazzjoni tagħha biex tagħmel servi wieħed l-Amnesty, għax il-live l-uħud kummerċjali tagħha jiddependi me reputazzjoni tagħha. Dwar sampling l-affarijiet ma jaħdmux hekk, jiġifieri ġeneralment meta inti tagħmel sampling fuq popolazzjoni żgħira bħal minn Malta. Kważi kważi jagħmel iktar sens illi inti jkollok sample ikbar fir-rispett tal-popolazzjoni minħabba li d-dinamika tkun vera partikolari. Il-surveys li jsiru pereżempju fuq l-elezzjoni Amerikana bħalissa ħafna drabi jsiru fuq samples ta' inqas mill-elf. Elf persona. Adriano, Mark sema punt illi naħseb qed taminu koll jidħol iktar fih. Il-mod kif intużat ukoll id-domanda, ġifieri jekk inti qed tgħid isma' hemm persuna u di ħajjitha qiegħda f'riskju. Inti tilqa' ħaġa wa darek isu tolqot ukoll il-lat uman ta' dak li jkun. Hemm differenza bej persuna illi tinsab f'riskju għaliex daħlet f'dak ir-riskju sabiex totjeni dak li trid. U persuna illi tinsab fir-riskju verament. Hawnhekk rapport illi personalment jieni żied noqgħod fuqu. Hash No Defects, 2014. Joħroġ bil-istqarrija li fl-2013, mhux il-bogħod jiġifieri, il-perċentwal ta' dawk li kienu tassew refuġjati kien biss ta' 2%. 69 oħra fil-mija igwadanjaw subsidiary protection, vol diri, illi japplikaw għal protezzjoni illa li xiek daw imorru l-ura f'pajjiżhom, daw allegatament ikunu maħqura. Iġifri dan mhux refuġjat li qed nitkellmu, imma huwa status ieħor. Biss fil-kategorija ta' refuġjati kellna biss 2%. Hawnhekk naraw tajjeb illi l-Unjoni Ewropea wkoll il-gvernijiet ta' taħta, the puppet member states, għandhom aġenda. Għandhom aġenda illi jippromovu id-distruzzjoni tal-identità tal-membri stati. Sabiex kollha jħarsu lejn Brussell, il-post minn fejn qegħdin jiġu attwati dawn il-liġijiet kollha. U għalfejn ngħidlek, il għaliex dawn huma rapporti. U mbagħad hemm l-opinjoni tan-nies, bħal pereżempju, semmejna l-Amerika. Vera sempel huwa żgħir, imma sempel imbagħad ta' meta tara s-support pereżempju li qed iġib Trump. Meta tara fl-Awstrija s-support għal naqra ma telawx tal-far right illi llum middera m'għadux daqshekk far, tibda tgħid, imma l-poplu għandu sentiment mod ieħor mir-riżultati li jtuna dawn ir-rapporti. U għalfejn għandna aġenda minnaħa tal-Unjoni Ewropea. Għaliex meta l-NGOs ingħataw il-grant illi jaħdmu tax free, f'Malta pereżempju kellna numru ħafna ikbar ta' NGOs, faqsu ħafna iżjed NGOs. U meta tniġu għal fondi, meta inti għandek il-poplu maqsum fl-opinjoni min jaqbel u min ma jaqbilx, u tibda tara imma min qed jirrappreżenta lil min jaqbel li ngħinuhom. Għandek l-NGOs kollha. Għandek pereżempju l-Aditus li qed jgħidu li daw
jistaw japplikaw flima pajis iridu. Mux titfaħħu f'pajisu jibqaw hemm, imma min qed jirrappreżenta il-poplu illi qed jgħid le. Jiena ħanin, imma l-ħnina tiegħi għandha limitu bħalma għandu limitu il-karita tal-Mwas. Illa lix meta mbagħad bdew jafsu l-ispejjeż, il-Mwas bdew ukoll jinfetħu għal donazzjonijiet. Infatti, hawnhekk hawn rapport illi f'mument minnhom daħlu 1.5 miljun dollaru il-Mwas. U allura meta tibda tara illi l-Unjoni Ewropea qed tagħti fondi il-one-way traffic, tgħid mela hawnhekk, di mhix demokrazija, dan huwa dittatorjat. Illum stess, Liza, fuq il-Facebook, write rapport disgustanti. Ittra maħruġa mill-Broadcasting Authority mibawta l-unika grupp f'Malta illi ħareġ għall-MP elections u kien wiċċu minn quddiem kontra l-immigrazzjoni illegali. Ittra mill-Broadcasting Authority l-membri tagħha formati minn elementi ta' żewġ partiti politiċi f'Malta skont il-Kostituzzjoni illi jgħid illi spots fejn tidħol illegal immigration ma jistgħux jiġu mxandra. Mela, għattinna ħafna affarijiet, ħana raw, ovvjament, Mark, nimmaġina li rriti u jġeb. Maxtaqx nitniġi biex namal diskussjoni dwar l-NGOs, jek fil-kas nistaw namluwa u namluwa, umbat jek fil-kas niddedikaw sija l-dak il-dibattitu, pero kjeri fil-kas għajra, il-MOAS hija sister NGO tal-Migrant Report. Ma nixtieq noqgħod niddefendi lill-MOAS, nixtieq nagħmel punt ta' kjarifika wieħed fil-fatt. Min jaħseb illi tidħol fl-NGOs biex tagħmel flus, sejjer kompletament żbaljat. U semma l-Aditus, pereżempju, Neil Falzon huwa avukat brillanti, jekk irid karriera u jagħmel barka liri, jagħmilha fil-privat ma jagħmilx fl-NGOs. U bħalu naf ħafna nies oħra li għandhom talent straordinarju, jaqalgħu paga għax bil-forsi tgħix, però ma jagħmlux flus kbar, jiġifieri, u kollha kemm huma jafu li jekk tmur fis-settur privat, jiġifieri mhux kummerċjali biex niftehmu, tista' tagħmel iżjed flus hemm anyway. Il-punt huwa dan. Definitely għandu raġun. Hemm numru ta' pajjiżi fejn swill b'saħħitha ta' sentiment negattiv. Mhux biss fejn tidħol l-immigrazzjoni b'mod ġenerali għax tajjeb ukoll nagħmlu ċertu distinzjoni vera. L-istra maġġoranza tan-nies illi jiġu għaw Malta b'mod partikolari, issa ma tantx għadhom jiġu kemm illu li hemm Mare Nostrum, però tradizzjonalment aħna il-perċentaġġ ta' nies illi jirċievu refugee status huwa żgħir ħafna. U mbagħad hemm faxxa mhux ħażin ta' nies illi jaqgħu subsidiary protection, illi mhux lakemm taqbad u tarmihom illi huwa ma jimportax da u mhux eżattament refuġjat, hemm raġunijiet għal xiex ma tikkwalifikax għal refugee status imma tikkwalifika għal humanitarian status u hemm ukoll numru ta' immigranti li ġala darba jkunu għaddew mill-proċess kollu u ġew rejected mill-proċess huma immigranti illegali fil-verità, huma l-motivazzjoni tagħhom huma ħafna drabi ekonomiċi. U minħabba sfortunatament is-sistema Ewropea, minħabba li s-sistema Ewropea donna mhix kapaċi li ta' tieħu deċiżjonijiet long term u tħares lej problema ossib mod kif timmaneġġa s-sitwazzjoni b'mod razzjonali. Ilna għal dawn l-aħħar 15-il sena nagħmlu l-istess bali, mingħajr ma jirnexxielna nsibu soluzzjonijiet razzjonali u hemm soluzzjonijiet razzjonali biex inti tipprova tagħmel ċertu distinzjonijiet, biex inti tipprova waqt li inti tatwa l-obbligi tiegħek internazzjonali, l-obbligi mhux l-obbligi legali biss, l-obbligi lejk innifsek bħala ċiviltà, bħala ċiviltà li żżomm lilha nnifisha b'standards ogħla minn ċiviltajiet oħra. Għax ħafna drabi l-argument li jsir huwa għax kieku huma ma jagħmlux hekk. Ma jinteressanix, jien jinteressani mill-istandard tiegħi. U l-istandard tiegħi nispera u l-istandard ta' pajjiżi għandu jkun għoli. U f'dak is-sens mbagħad tara ta' differenzi u l-gvern għandu jattwa fuq dawk id-differenzi. Adriano, kont qed nara wkoll ċertu kummenti li ħarġu fuq dan ir-rapport u laqatni kumment partikolari fejn jiddiskrivi li iktar milli n-nies probabbilment
skont din il-persuna għalet ma jiridux il-refugġjati, hija kwistjoni iktar ta' gvern li jkun jaf jikkontrolla l-kriżi b'mod aktar effettiv u li jżomm in-nies informati partikolarment u jserħilhom ma rashom partikolarment dwar is-sigurtà tagħhom f'pajjiżhom. Inti x'inhi l-iktar kwistjoni li tdejqek? Iktar kwistjoni tdejqni nista' inħares lejn pajjiżi. In-nies il-Maltin huma ġenerużi. Il-Maltin minn dejjem kienu rinomati ta' kemm kellhom qalbhom tajba u kemm għenu fejn setgħu. Biss l-aħbarijiet jarawhom. Illum il-ġurnata illi pajjiżna infetaħ għall-multikulturaliżmu. Il għaliex Lorenz Gonzi qalilna illi jsaħħaħ is-soċjetà u Jason Azzopardi qalilna illi Malta mhix multikulturali biżejjed. Illum fl-2016 Malta żgur hija multikulturali biżejjed u naraw rapporti. Kuljum, kull weekend. Mnjati bis-sikkina, minn speċjal isptar, minn miet. U allura x'sigurtà tkellimni fuq? Għas-sigurtà tal-poplu tiegħi jew is-sigurtà tal-barrani. Illi ftit ilu l-Amnesty International stess ditt ir-riklama l-istess diska skaduta ta' Simon Busuttil il tal-Berdin Sharing illi għada tippromovja Roberta Metsola illi nirrilokaw dawn l-immigranti f'pajjiżi membri stati oħra fosthom pereżempju ir-Rumanija u l-Bulgarija. Imbagħad ikollok dawn l-istess immigranti. Illi jiftħulek complaint, illi ditejt illi huma ma jridux imorru f'dawn il-pajjiżi, mela allura Mark kellu raġun fil-komment tiegħu, dawn mhumiex asylum seekers għaliex inti meta tkun situazzjoni estrema meta inti fil-verità qiegħed darek mal-ħajt. Taċċetta li tmur fi kwalingwa pajjiż, mhux tkun selettiv fejn tmur, mela fejn imur daw. Fi Franza dej resorts. Allora se rispondi għal fatt li llum pereżempju il-Prim Ministru fit-Turkija qal li aħna qed nagħtu eżempju għaliex qegħdin noħdu ħsieb ukoll. Il-Prim Ministru kellu ċans tiegħu fl-elezzjoni. Il-Prim Ministru kien qiegħed qabel l-elezzjoni f'dibattitu u meta saqsewh jekk hux kapaċi jagħmel pushback irrisponda iva. Illum il-poplu jaf minnu Joseph Muscat. Dik biss ngħidlek biss biex inkompli fuq dak li kont qed ngħid. L-Amnesty International kapaċi tibat l-immigranti ir-Rumanija, kapaċi tibatom il-Bulgarija, imma mhix kapaċi tibatom across the border f'pajjiż ieħor li jħos semmana fil-Eurovision hawnhekk qed nalludi għall-Iżrael għaliex. Wieħed isaqsi. Għaliex l-Amnesty International trid tipproteġi il-ħajja ta' dawn in-nies iżda mbagħad toħroġlok din il-kampanja favur. Qed talludi li l-Amnesty International f'idej favur l-abort. Qed nalludi illi favur l-abort. Ajda, ajda. Mela nsalvaw l-immigranti mill-għar. Huma f'idej l-lut. All right. U mbagħad favur l-abort. Nafu ħafna rapporti aħna. L-ewwel nett qed nistennew illi Arenzi. Ħalli kif Arenzi naraw tinkixef il-borma. Il-għaliex mhux jiġu dret Malta imma jiġu bil-katamaran. Biddilna l-mod ta' kif niġu. It-tininet tridu nindagaw il-minet jgħinhom u x'qed jgħinhom meta jkunu fl-istat illi verament huma bżonn lajnuna, jew inkella dawk li ngħidulhom human traffickers qegħdin jaslu f'punt fejn jgħadduhom il-ħadd ieħor illi qed jiġi permess iġibhom f'membri stati oħra fl-Ewropa. Da kollu rridu. Sekonda għadda, xaw għu għal-negozjoni t-seri ħafna, Mark, li n-immagina li. Le, ma t-iċċiex t-rispondi. Għax tant, jek t-tħol f'din it-triq ta' spekulazzjoni fettizja, għamin, emma kadu kam alluda li l-Amnesty International għedha fil-bwiet tal-lut. Tajjeb, l-Amnesty International xebat taqlalu l-Izrael, ġviri jek t-tħares li l-fatti jibda minn hemm. Ġifieri, sa fejna fejn id-diskussjoni tagħna kienet dwar dan is-servej, x'i jfisser dan is-servej. Jien naħseb li fadlilna ħafna x'nanalizzaw fih das-servej, naħseb li hemm punti kritiċi xi wieħed jaqbad ukoll, ħares naqra lej id-domandi kif kienu implementati u affarijiet bħal daw. U l-iktar ħaġa li tinteressa lili hija x'inhi it-take away fejn jidħol il-policy. Għax jien naħseb li fundamentalment l-assessment tal-Amnesty f'dan is-sens, anka jekk tnaqqas l-impatt tas-servej tagħhom b'mod drastiku tagħmel ħafna caveats u tnaqqas l-impatt tas-servej tagħhom fil-verità. Jibqa' fatt illi hemm mismatch u naħseb illi din il-mismatch toħroġ minn din il-ħaġa li ħafna politiċi qegħdin jieħdu deċiżjonijiet żbaljati għaliex għandhom
f'moħħhom immaġinazzjoni ta' reazzjoni tal-pubbliku tagħhom li hija żbaljata. U minħabba dawn id-deċiżjoni żbaljati qed nagħmlu l-immigrazzjoni ħafna iktar appariċenti, ħafna iktar spettakolari b'mod f'sens negattiv, jiġifieri, u wkoll anke biex nirrispondi għall-konsern illi qiegħed hemm barra u li fl-opinjoni tiegħi huwa leġittimu fejn jidħol is-sigurtà pereżempju. Jien dejjem ngħid illi l-sfida hija li l-immigrazzjoni tiġi maneġjata b'mod suriet in-nies u f'dak il-management process imbagħad inti tista' ddaħħal metodi kif telemena ċertu security threats. Id-diżorganizzazzjoni illi ilna naraw f'dawn l-aħħar 15-il sena però li mbagħad fl-2015 splodiet sforz il-mod keotiku kif l-Ewropa rrispondiet għal dan il-fenomenu. We need to move on from that. U dana li għaw għat-takeaway li joħroġ minn dan is-servi. Jekk nħu d-diskussjoni għax iktar fuq mod uman, jekk nħu imorru lura ftit ta' xhur ilu, meta kien hemm dak it-tifel li jegħreq fl-ibħra u li rajna ritratt tiegħu u li litteralment mar viral u kulħadd beda jxerja, kulħadd ħarġet qalbu għalih. U solidarjetà ta' dak li jkun ħarġet ċar fuq il-medji soċjali illi kulħadd li kieku seta' joħroġ idejh u jsalva lil dak it-tifel. Ma m'għandix dubju li kulħadd kien jagħmilha. Inti ma kontx salvah kieku ma kienx dak it-tifel fejn kien sejjer. U minn fejn kien ġej. Imma huwa relevanti fejn kien sejjer u minn fejn kien ġej. Huwa relevanti ħafna. Il-Greċja kien ġej mat-Turkija. Dak it-tifel huwa ġie abbużat minn missieru, ira li xwara li ddaħħal it-Turkija, missieru ma kienx grat, missieru kien an economic migrant illi rid imugru f'pajjiż ekonomikament aħjar. Ġie li mort it-Turkija. U rid jaqsam minn hemmhekk. Ġie li mort it-Turkija. Illum il-ġurnata issa ħin tiegħi kaġbok. Ġie li mort it-Turkija. Kellek il-Merkel pereżempju illi qed tipprova tagħmel qbil mat-Turkija. Imma f'dawn l-affarijiet il-kunsens tal-poplu fejn hu? Il-vuċi tal-poplu fejna? Qiegħda fuq rapport tat-Times fejn imbagħad fuq rapport partikolari ikollok il-comments blokkjati marki f'sew x'inhuwa? Dak il-konsens tal-poplu fejn qed jitkellem il-poplu? Qed naraw dawn ir-rapporti u ninterpretaw ir-rieda tal-poplu? Għamilna referendum fuq il-kaċċa. Nistgħu nagħmlu referendum fuq x'irridu. Komdu Mark illi nagħmlu referendum qabel nallokaw dawn il-budgets il-ċertu NGOs, qabel nagħtu promozzjoni lil dawn l-NGOs, il għaliex faċli tgħid kien hemm tifel u miet. Imma wkoll ma ninsiex jiena meta kien hemm aċċidenti li jinvolvu l-barranin jew ma jkunx dan huwa t-tifel li kont qed nitkellem fuqu fil-fatt. Nirringrazzja wkoll lid-direzzjoni Ajlan Kurdi. Kieku missieru dak ma ridx jiġi fl-Ewropa, kieku dak it-tifel m'għandix. Dik li nista' ngħidlek. Mark, kont qed tistaqsih fil-fatt fuq it-Turkija. Ja, le, ma nitkellmx fuq konġetturi, nitkellem fuq fatti kif nafhom jiena. U Turkija murta spiss. U il-problema għadni kemm ġej minn hemm fil-fatt mal-border ma' Sirja. U s-sitwazzjoni mhux faċli, jiġifieri definitely it-Turkija mhijiex il-Libja, il-Libja mmur ukoll. Is-sitwazzjoni fit-Turkija hija kompletament differenti mis-sitwazzjoni fil-Libja, tajjeb. Però li jiġri ħafna drabi u di tapplika across the board. Aħna nagħmlu riċerka anke Myanmar. U li jsib b'mod konsistenti tajjeb kemm fost l-immigranti li huma immigranti ekonomiċi li qed jaħarbu biex jippruvaw jagħmlu ħajja aħjar u jippruvaw jammeljoraw il-pożizzjoni finanzjarja tagħhom. U kemm ir-refuġjati, n-nies li jaħarbu minn sitwazzjoni ta' konflitt, ma mhux biss, pereżempju l-Eritrej m'għandhomx gwerra d-dar tagħhom, għall-inqas mhux immedjata, għall-ewwel hemm konflitt kontinu ma' pajjiżi ġirien. Però ħafna drabi jaħarbu minn reġim oppressiv u hemm dokumentazzjoni sħiħa dwar din. Il-punt x'inhu. Meta tħares lejn l-istejjer tagħhom issib fil illi huwa li daw kulħadd bħalma rrid jiena bħalma trid inti irid futur. U t-Turkija dak li mhux qed toffri, t-Turkija mhux qed toffri futur għal ħafna minnhom, jiġifieri l-immigranti li jispiċċaw hemmhekk bil-fors iridu jaħdmu on the black, kemm jekk huma refuġjati, kemm jekk huma asylum seekers, kemm jekk huma immigranti illegali, ħafna drabi jiġu esploitati u iktar minn hekk, speċjalment is-Sirjani, jikkomplejnjaw għax ħafna drabi jitrabljaw bħala familji li t-tfal tagħhom m'għandhomx futur, m'għandhomx aċċess għas-sistema edukattiva u dik imbagħad li ġġalhom jimxu
iktar il-qoddim. Naqbel li l-Unjoni Ewropea għandha tengejġa postijiet bħat Turkija biex tipprova tammeljora s-sitwazzjoni tas-Sirjani hemmhekk u kemm jista' jkun qrib is-Sirja. Jiġifieri ħafna mir-refuġjati li jaqsmu lejha Turkija, ħafna minnhom probabbilment, mhux probabbilment, ħafna minnhom jibqgħu kilis mal-border għal żmien twil. Mbagħad jiġu sfurzati li jiċċaqlu iktar il-qoddim. Jiġifieri dak li rridu nagħmlu fl-aħħar, nimmaneġġjaw is-sitwazzjoni. Mark Mikallef, Adriana Spiteri, grazzi ħafna tal-li kontu magħna.